Kemm għandna x'naraw, kemm għandna x'naraw f'dan sibtek importanti b'qgħu magħna kif għadtilkom dalwaqt ħanifħu wkoll ħafna aktar kompetizzjonijiet illi għandna likom però ħanilqa lill-ewwel żewġ persuni li ġew iżuruni illum f'dan sibtek huwa li jom għandi ħafna ħafna affarijiet preparati, diġà timmaġinaw x'inhu ġej. Dawn fil-fatt ġejjin mid-dinja tal-moda dejjem tarhom, jien dejjem narhom l-istess. Waħda minnhom ukoll mhux kellha wil ġdid u ħansir nafu wkoll u ħafna affarijiet dwar u minn hawn u ftit ieħor. Sinjuri, nagħtu merħba lil żewġ ħansejħilhom mudell li għandi llum. Su Rossi u Claudia Calleja. Għamlu għili. All in white. Kevin Tom Zbija. Mwa, grazzi. Għedi maħna. Zewċ modelli. Tik bru t-zbija. Tik bru t-zbija. Dunaj ġejna isna fari. Konsen saqsiko. Ma f-temtux. Imma din t-ġvita spis. Tifimni. T-ġvita. Eħe, ma nix il-bisi parta xul sinema kombinazzjoni. Ekku, t-ġvilna vera, mux la għal darba ġba. Ifimni, għanna ħafna il-tip tal-bisi l-inħobbu. Tal-bis ħafna simili. Per-reżempju, jina ġili, per-reżempju, meta kont pregnant, kont nara lipsa ma kontx inkun nista' nixtri, ovvjament, għax ngħid issa pregnant ma tixraqlix, inċem per-issuq, kont qed mur tixtriha. Isman, inti għandek erba' titfal, ha, kont ħansemmilek aktar, tant ma ħansemmilek issa erba' titfal. Ma tidhirhom, ġifieri. Thank you. God bless you, kif jgħid, il-bambin miegħek. L-aħħar wilt tiegħek u ta' Franco. Tliet xurilu, Alessandro. Alessandro, tliet xurilu, aħna nawguraw lilek u lil Franco minn hawnhekk ħafna affarijiet sbieħ. Jiena li ħanagħmel ħalli ngħaddi mill-ewwel ħalli nfakkarkom fil-kompetizzjonijiet li għandna x'għandna ħafna li jom ħajdilkom dalwaqt x'inhu ġej għalikom. Mela, għandi l-kompetizzjoni tabbata, itlu issa u fil-Facebook page ta' sibtek u sibu il-kompetizzjoni tabbata, għażlu ż-żarbun li libes jien illum araw naqra u xi ħadd minnkom serba proprju voucher 15 euro voucher xi fuq minn għand Bata. Infakkarkom dil-kompetizzjoni titħabbar kull nhar ta' tnejn fil-Facebook, però mbagħad il-ġimgħa d-dieħla issa fl-ewwel sibt ta' Novembru se nħabbru ir-rebieħa kollha ta' Ottubru. Mbagħad għandi kompetizzjoni oħra dik tal-Lord's Opticians, kull ma titgħamel idħol hemmhekk issibu wkoll il-logo u għażlu anzi għajdu l-kuluri li għandin fin-nuċċali. Okej, u xi ħadd minnkom se jerbaħ ukoll voucher grazzi għall-Lord's Opticians. Daw ir-rigali huma kollha tagħkom fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook għalhekk kull ma tidu tagħmlu titlu u tikkompetu. U l-ġimgħa d-dieħla nħabru r-rebieħa kollha kif għadtilkom tax-xahar ta' Ottubru. Kif kont għaddi kemm qed ngħid lil Sul Claudia ħatkellmu fuq id-dar tagħkom, għandi diversi filmati u ħanitkellmu wkoll fuq il-kapolavur li qed tagħmel Su Rossi m'issa x'min kemm qed issajjar għaluli. Qed nipprova. Qed tipprova, u hija dejjem hemm l-ewwel darba. Għatmutart. Għatmutart, jina. Madna ma basadna mkinta. U għanna loba ġdida li ħanilabuha ma' Claudia u ma' Su blisem ta' mazza jew għaqtali. Dan kollu minn hawn u ftit sekondi oħra. Immaġinaw xinu ġejb. Aw magħna, kull magħhom dalwart. Claudia u Su qegħdin magħna, it-tnejn bl-abjad, iskom kolonni hekk mill-bogħod, ara, iskom dawk il-valabostri. Eżatt, għandha l-ispazju. Għandi l-bażuni wara hijek għajdilkom. Kollox illum jaqbel. Mela, grazzi qegħdin miegħek, għandi ħafna affarijiet għalikom, ħanibda mill-ewwel. Fil-fatt, qabel ma morna reklami, suħ inkollu saqsini. X'inhu ġej, x'inhu ġej, x'inhu ġej. Ma nix tagħmel jekk. Imma dis-sena hekk għamel nieħ differenti, allura għandi ħafna iktar. Mela, ħanibda minn Claudia. Għalikom it-tnejdi, imma taħdmu fl-imkien, il-kom tafu l-xulxin dal-ħafna zmin. U jgħidu anka l-imsarem fizza, ikollom xie jgħidu. Su u Claudia, ikollom xie jgħidu. Veru, għas ikollna xie jgħidu. Su tuħu ħadet ħafna paċenzja bija, viskina ta' il-verita. Imma ma jkollni xie jgħidu. Għanna rutina. U divutina, speċi ta' nimxu maħħa, għanna il-ħin ovvjament fej neħdu pjaċir ukoll, imma il-ħin li naħdmu naħdmu. Anzi, għanna 5 minuti qabel nibdew ix-xogħol xi nasaġġu l-uffiċċju kif inniżel il-basket mal-ewwel isma' di u dejjem xi daħqa ġejja. Xi waħda. Rajna mmirakom biex tarhom meta tarhom, dejjem divi tarhom dawn it-tnejn. Anki jmorru jinna f'sempliċiment jiltaqgħu ma' xi ħadd dejjem hekk tarhom. Isom bħal dawn l-istil ta' barra hekk. Nemmnu li aħna qegħdin fix-xogħol tal-moda. Ma tistax tiltaqa' ma' xi ħadd ħadmur tkellmu fuq beauty u tmur qishekk veru. Però ma nqumx hekk fil-għodu ta'. Ma xorta ħelwa, ismani. Claudia, inti kont ħadsem ukoll mis-sitran il-mondo, x'tiftakar?
Esperienza sabiħa li ma ninsaqatu, jien dejjem ngħidilhom anke t-tfajli li jmuru fil-Miswild, esperjenza bħal din mhux meta tmur jew senata wara jew sentej wara. Tiftakarha ħafna aktar wara. Ħriġt bħala konkurrenta dak iż-żmien. L-aħwa kemm niftakar kollox niftakar. Li kont ħriġt fil-15, 15 il-post kienet li ħriġt inti fatzib nara ningol. Mela, mela, niftakar, niftakar fil-kat li kif ħriġt. Mela, anka li ġejt l-ewwel mill-Ewropa fl-aħħar. Dik ma semmilek fi anticipajtni. Kelli niftakar, ma kontx nafu fellu ġejt mill-Ewropa dak li ma mbagħad bdew jgħidu li ovvjament dawk li baqgħu wara hija kienu kollha pajjiżi mhux Ewropej, jiġifieri. Esperjenza li tibqa' ġorra miegħek. Ma tant mort bl-esperjenza li ħanħu pjaċilli, qas kont naf x'qed jiġri to be honest u tkun għadek żgħira hekk. Il-ħajja ta' modella imma. Intom qed ngħid kontu timmodellaw, kif inbidlet imma llum il-ġurnata? Sniddu ħafna opportunitajiet, ħanibda jiena qabilha ħafna Klawdja ġifieri minn żmien ja żmien tal-lum hemm baħar jaqsam hu mhux tarġa tlajna naħseb xar tarġiet f'daqqa. Għax l-opportunitat li hawn jien niftakar fi żmien tiegħi laqas kont nisma' li tfajla ħadd mort ikkompeti b'għajk mhux fil-Miss World. Jiġifieri llum il-ġurnata taba maltin tilgħin ħin kollu jikkompeti għal titli differenti, ġifieri daw għax esperjenza u x'opportunitajiet li jkollhom hu. Jiġifieri sniddu ħafna. Mhux bħalissa fiċ-Ċina wkoll hemm Mikela Gaja. Dak hemm waslet iva x'inhi massa. Ħafna affarijiet sbieħ fil-fatt x'taqt tinsaqsi wkoll Klawdja, erba' tidfal. Id-dara l-qalbek hux ma kif jenna xilek tlaħħaqek? Ara, jien meta ngħidilhom kemm jgħidu jkun hemm xi ħadd li ma jafniex jidhru kemm għandek tfal, jonkel li qgħod ngħidilhom ukoll tidhom jien għandi erba' tidri x'inhi isni libża ngħidilhom xi kultant. Però ħanajlek tagħmel differenza li għandi tnej minnhom mhumiex kollha f'ġo xulxin. Jiġifieri jien ngħidu kbar, 10 u 11 hija differenti milli jkollok 10 u 11 fejn tkollha ġo xulxin. Jiġifieri t-tifla kbira tista' llum tejni ħafna ġiri toqgħod li miskina babysitter u hekk u tkun id-dar tkun qed tejni. Imma differenti milli jkollok xi ħadd ta' tutri qed tifhem erba' titfal hekk. Imma le, u l-aħħa għandi l-għajnuna minn għand kulħadd u jiġifieri dar inħobba. Ħa naraw silta mid-dar tiegħek, eh? Fil-fatt naraw silta mid-dar ta' Klawdja Kallejja. Illum ninsaf għall-arja propju ġej ġewwa Selmun u tlajta hawnhekk biex nagħmel il-VIP house ta' Klawdja Kallejja. Irid insib id-dar fejn tgħix Klawdja Kallejja u ħanaraw kif u x'tagħmel id-dar tagħha Klawdja. Tlaqna. Wasalna fuq fil-post fejn tgħix Klawdja Kallejja u fil-fatt meta tidħol. Il-post jilqak mal-ewwel. Għax huwa post vera vera sabiħ u kamrija vera kbira. Jiena naf li Klawdja tqatta ħafna ħin propju din il-kamra u hekk ovvjament meta jkollhom il-ħbiba l-ikel jew hekk ovvjament iqegħduhom fuq din il-mejda. U issa skoprejt ukoll fejn l-kamra tas-sodda prinċipali ta' Klawdja. Fil-fatt hija ġo din il-kamra tas-sodda, sintendi għaw is-sodda u għaw ukoll l-aċċessorji tat-tarvija tagħha. U il-gwardaroba ta' Klawdja u tal-partner tagħha hija naħseb l-iktar gwardaroba organizzata li qatt rajt. Bil-libsa partikolari ħafna da. U tidher li meħjuta partikolarment għalija. Insomma, bħal ikona tal-moda ma jistax jonqos li jkun hawn ħafna kuluri u ħafna stili differenti. Falessa ninsa propju fit-terrazzin tar-residenza ta' Klawdja u għażilt li nagħlaq dil-VIP House minnha ovvjament għax nammira l-veduta sabiħa li propju hawn. Ħadgost ħafna nagħmel din il-VIP House għax sirt naf fejn u kif toqgħod Klawdja, ħadgost nara l-gwardaroba tagħha u insomma l-post kollu sabiħ. B'mod partikolari dan it-terrazzin dil-veduta u l-arja friska li hawn. Jien nixtieq nirringrazzja l-kompliċi li għenuni biex nagħmel din għall-VIP House possibbli u lilkom ngħidulkom tajta minn se tkun il-VIP House li jmiss. Grazzi ħafna l-ġozma li ringrazzjaw ukoll minn qalbi lil Klawdja ukoll li tħallna fid-dar tagħha. Għandek dar, eh? M'hemm xi tajt. Il-gwardarobba ħajkollok xi tajt ma' Franco. Il-gwardarobba! Il-gwardarobba wis, wis, imma. Għax minn dak nhar li film jgħidu kemm biddel iktar. Eh, nista' nimmaġna. Il-ħin kollu, l-ħin kollu. Nista' nimmaġna. Importanti li ngħidu għax hu għalih. Nista' nimmaġna, Franco u kif inhu kollox eżatt, nista' nimmaġna. Proset Franco. Ħan ilagħbu issa u koll b'mod differenti mis-soltu il-logħba minn minnkom. Hemm l-qattus tiegħi kemm uħel u Enzo l-qattus. U il-logħba minn minnkom hija propju din. Jiena ħa ngħid pereżempju minn minnkom l-aktar li jagħmel mod.
u intom tridu tgħidu minn minnkom. Ok? Preparati? Tlieta, tnejn, wieħed, tlaqna. Min minnkom l-aktar li taqbiżlu? Jien. Mi, stenna, għattu tnejn l-intom. Jien. Inti jew inti? Mela, għalvej, surossi. Tnejn taqbiżna, insomma. Min minnkom jaf isuq l-aktar? Mux jien. Klaudija, Klaudija. Min minnkom gravi fil-kċina? Jien. Min? Thank you. Min minnkom jibki malajr? Jien. Inti? Ok. Min minnkom l-aktar sensuali? Surossina. Issa, hej. Klaw. Ta' rajt għalik? Mux ta' bċċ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 ċ
ma nafx hekk kuxjien, inti tista' tgħid, imma jien ma narax teqret l-iglek. Laqgħa sint ma teqret. Ejja, minn minnkom? U jiena fejn ngħidu li jien qret naqra xi kultant. L-aħħar waħda ma lagħx kelliktar imma minn minnkom l-aktar din nafa jien. Nisni nafa, minn minnkom l-aktar li jippanikja. Jieno. Maġi pizza. Surossi, m'għandix dubju, proset. Fil-fatt tlieta x'darba kont ġurija fil-fatt ta' su. U Klawdja f'kuntest partikolari u nara Klawdja rilassata right here kif inta tkellimna u su maddejja biż-żarbun f'idea minn naħa l-oħra. Allura stajlek dibis, darba tal il-kontestanti fejnhom backstage, tkun m'għadix tkun ħdejja backstage. Il-kontestanti fejnhom mhux il-kontestanti kollha 25 waħda wara xulxin u mhix tara bil-panikla, mhux tarahom bil-panikla. Qed il-quddiema. Qed il-quddiema. Rożet, mela, ħa naraw kif intom issa għandna sfida ħelwa likom u ħa nilagħbu l-logħba tal-convenience shop. Hawnhekk għandi x-xirja li preparajt apposta lilkom jiena mill-convenience shop. U mela, ilbsu l-ingwanti u l-kappell importanti, ħabba li fuq televizjoni. Mela, jiena ħsib ħabba li sol ħin kollu dejjem tgħid li qed tixxin. Sa anki issa minn kien fuq il-Facebook fejn il-konfilmat, illi x'in kienet fil-backstage li tgħid mort nixxin qed nixxin. Vera ta' billek il-kuraġġ. Allora għandkom il-sandwich ham li fih 2% fett, all right? U għandkom ukoll il-homemade sliced loaf hawnhekk għalikom ukoll. Mela, li tidu tagħmlu, li tidu tagħmlu għandkom l-imqas biex tidħol perżut, min ħajagħmel l-itwal torri bil-ħobs. U min aħna f'naħdem bl-ingwanti. Imma titaħdem bihom. Minn ħajamel it-twal torri bil-ħobs, b'tu tagħmlu slice. Xiex. Hops. Slice perżut u slice hops. Slice hops, slice għoddejjinek. Minn ħajamel. Ma niftħu binissa. L-itwal torri, ħan niftaħulkom malaj, għandkom minuta ċans, senna ħan niftaħulhom. All right? Uja, kemm nagħmlu hekk biss. Mhux kemm ta' senna ma su seħat itlaq mela. Saħsulkom tlieta, tnejn, wieħed jitlaq il-ħin issa tlaqna mela. Nupillu missier jasta kien ikolli l-għamel tal-iskola. Ara tweġġa' ħana min se jagħmel l-itwal torri għamlu l-perżu ta' fil-nofs u slice hops. Ok? Ja ħassra. Kien ma nistax naqbatta ħi daw l-ingwanti. Tenda, ekku, mela, għandkom il-hops. Importanti slice slice. Għalix, għax su għet tamil, għara xo għamlet, erbe tamilu. Xo? U diċi tkun. Jihli li kiktar malaj un bas. Ejja, tamil l-lanċ għall-iskola. Għara xili tamil. Ekkon tamilu l-lanċ il-Valentina. Ma konċ namlu jien, tu bi jonest. Kwart per zuti, tam bil-mor. Issa ħakwazi l-esta jien. Mela, badalkom 20 sekonda, ħallik minn kwazi l-esta. Għas bi ċajtu l-perżut. Importanti li kullu politi u kol, eh? Imma ti għaj puliti, għara. Mela. Jien imdorrija namel il-lanċis fil-ħodu, ħana mela xaħattiju. Kolkom ċi tifeli u tifla ġibuli. Għana għom il-ħajamel l-itwal. Jien l-esta jien. Hey, da' sex bitċa. Torri bil-homey sliced loaf. Mela, skada l-ħin. Mela, neħħu l-affarijiet. Għana raw, ta' minnu l-itwal. Eh, ifan, anki bħala dera, eh, b'rispett kollu. Rebħu għal il-Klawdja Kalleja, proset, rebħet il-loba tal-convenience shop. Proset, ħafna. Neħħijom ħallijom, eh? Mela, Emmek issa. Mela issa ħodom li tibom li s-sanar it-nej. Għanna l-it-nej xanata. Għandek l-ekspajer jibqa l-ħobs. Mela, grazzi ħafna, ħankomplu għaddejjien. Fil-fat, ħankellimkom issa rigward. Meta kontu timmu dal-law fuq kietfu. Ġili waqajtu. Jo kontu ħataqaw. Taqt maġra. Le. Raj, tani si għaw tal-biza. Mela, iġvu. Ħana raw sibna dal-filmata, ħana likom. Ta' modell internazjonali, ma tal-mistħija. Ħana raw flimkien u nitkelmu waqra.
Jalla ma jiġilkom qatt imsikem, eh? Mela, Claudia, inti tippreżenta, timmodella, dak l-aġenzija ma so, u kont anke kantajt. U għaj ma tibdix. Eh, xtiġ takar minn dak il-għaj? Ek, xorta, ta' kienet esperienza sabiħa, nara. Kienet kontu vera. Kif imni? Kontu vera. Kontu pjaċir, kontu. Lew ħadda nisser minna għata break, u għek kontu murda xej maħħom namer rehearsals u għek konda erba l-nafu l-xurxin. U kondu mu pjaċire. Diska kena tajba ħafna, ta' Filip u Gerardu, għanna għu silta minne jgħan fakru. Rejja, bħed fakru. Fired up! You got me all fired up, there's no one inside. You got me all fired up, it's something I like. You got me all fired up, baby, you're burning my heart. Nsellu għall-oħrajn ukoll. Inti ma ħlistix ta' tħobb il-partner, tħobb il-familja, tħobb it-tfal, ma tħobb ħafna l-ħwejjeġ. U l-kelb, hid. U l-kelb ukoll, ħadd ħannilek fil-gwardaroba. Ħannajlek ma ġibtu xewax. It-tfajl, mhux il-kelb, it-tfajl. Kull imkien miegħi. Aħna pet friendly hawn li tista' ġibli klib meta trid. Kull imkien miegħi. Ħa naraw silta mill-gwardaroba tiegħek, ħa naraw silta. Eh ukoll. Qabel norikom il-gwardaroba l-ħwejjeġ li għandha su, hawnhekk hawn mannequin. Illina smajt illi su tlibsu xi ħaġa differenti kuljum. Ġifieri llum qabel telqet mid-dar, ma kienx taf li ġejjin aħna, libsitu daw l-aċċessorji, ġieli tlibsu libsa, ġieli tlibsu handbag, imma disa l-pupa tagħha. Ħa nirrox għandha fil-gwardarobbi. Naf li din libsa l-qalba ħafna su għax din libsitha proprju fl-engagement tagħha. Hello. U hawnhekk għandha kollezzjoni tal-bisi li m'għadix tilbisu minn ma żammithom mhux mal-qalba ħafna, ħafna minnhom kienħithom l-Ara Ashley. Proset, mela, ħan nilagħbu l-logħba mazza jew aqtali. U minn hawn ftit ieħor ukoll għandna xi filmati għalikom li xi ħadd ħadilkom messaġġ jista' jkun pożittiv. Jista' jkun min jaf biex ma tagħmlux xi ħaġa, dan kollu minn hawn ftit sekondi oħra ħanfakkarkom fil-kompetizzjonijiet, għandna l-kompetizzjoni tal-Kalbros, kull ma tidu tagħmlu, itlu fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook, hemmhekk ukoll issibu l-kompetizzjoni tal-Kalbros u għajdunna il-mera li qed taraw tonda jew kwadra. U xi ħadd minnkom jisserbaħ mera grazzi lill-Kalbros, grazzi ħafna t-tim kollu tal-Kalbros, il-Sonja, il-Charles u t-tim kollu, u għandna wkoll kompetizzjoni ta' Chic Choice Decorating Emporium. Itlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook hemmhekk isibu il-logo ta' Chic Choice, għamlu like u għajdunna kif tixtiequ il-purtira tagħkom jew xi stil tħobbu xi ħadd minnkom se jerbaħ 200 euro voucher minn Chic Choice dan kollu ġimgħa d-dieħla. Minn hawn ftit ieħor, Mazza, Qtali u l-messaġġi għalihom minn għand min, kun taħu dal-waqt. Lura maħna ma' Claudia u su, mela, su ma' tiċ kafe u te, ma' jħanuħu ma' Claudia, ħalip, tiħu ħalip. Mela, liħu naqqa. Mela, ħanġib il-ħalip, all right? Mela, ok, bizzej għajdli, ok, bizzej. Jħed daqsik, daqsik, thank you. Ħajinu kol. Mela, ma' tsej waqt għali, li ħan għamlu u għadan. Mela, ħantikom personaġġi, staw kunu Maltin jew Baranin, jekk joġobkom, uruni mazza. Jekk ma' tanċ, għaqtali. All right? Mela, ma' tsej waqt għali. Ħanibdew bl-ewwel personalità su ħelwa. Ngħidilkom jien kollox ngħidilkom lilkom ta' dar. Mhux qed nara qalet. Qatt m'hemm xi tratti su, sa ngħidhomlok jien. Mela l-ewwel personaġġ huwa proprju dan. Naraw flimkien Justin Harbour. Mela, aqtali, it-tnejn. Imma ħa ngħidlek, mhux bil-forsa għax kemm uħelu kemm mhux. Mela, aqtali. It-tieni wieħed għandna lil Dr. Emmy Bezzina! Kemmu ħellu? Għamlu l-umazz. Għartlu mazza su, all right? U jgħartlu għattali, issa, t-tillet wieħed għanna l-ħat lif u
ta' xaru, innoklata, Mark Lawrence ta' xarabank. Jasra. U mela. Aqta, li mara bazza. Ma jismaj, ma jfessiex li għandi għalieħu. Le, muxek, issa dan. Tom Cruise, naraw fl-imkien, il-retrat. Le, muxekku. Mazza, t-nejli jintom. Naraw il-retrat li jmiss, għanna li Zain Malik. It-nejn mazza. Il-baranin kolla mazza għalu, l-ome? Naw li jmiss, Antonio Banderas. Issa, it-nejn mazza. U li jmiss, u għal-lokali, dan mux personalita, ma kważi għet jisir, issa, xe t-tidħol fi xena tal-ispettaklu u koll, fil-fat huwa dan. Naraw fl-imkien, huwa Nathaniel il-kamra person tagħna, x'tajdu lu? Għara, jħasa veru, mela, mela. Mela, ħanna jdu l-mazza. Proset, ok, tajjeb. Proset, kamera personal. Issa hej. Issa hej. U posto Klaudja Fejkont, grazzi laf t-droba vera ħat gosla ba maħkom, dal wat ħalla buħa aktar din il-loba. Tara Nathaniel, għax bħalissa Nathaniel jgħat insirċ, għallura għara dil-bicċa xoħal forse nsibullu li xaħat. Min jgħaf, jista jkun. Imma ħna, kil-krotana kollu maħtsa jkun. Mela, su, kontet najdlek ma l-lum bla nifs, ejn, tant kelli affarijiet maħħom da t-nej, li vera bla nifs. L-ewel għatlek. Morru ximkien. Iva, morru lanċ. Xan għalta għaw morru lanċ. Persi ma najdu xej. Najdu kelma fuq daku fuq liħor, ma għagġaw il-ħat, importanti. Xem t-ġri mal. Imma l-ħobbu nkunu naf, unżom għagġornat, u vernu għogos maħħom, eh? Vera, ta' vera. Mela, su, għandi messaċċa lik, manċa ħat partikolari, ħanaraw fl-imkien. Illi qed tgħidlek, please tibqax tagħmel li qed tagħmel. Naraw flimkien? Madof x'inhu ġej. Ħamara. Għandek għalija. Allura biex nirrekordja video għalik, allura il-bist flokment tiegħek hekk biex naħarqek naqra. Le, biex ngħidlek kemm napprezza kollox li tagħmel miegħi ma. Imma please issajjarx iktar. Der, I said it, għax jiena u hija ma nifilħux iktar. Taħraq kollox, we can't. Imma napprezzaw. Ma għandi rispondija. Mela, għandek il-raġun. Għandi, dai. Mela, jien, niprofa, darba fġima, nintaqaw jien u tfarsu. Għax għahna veru bizi, għan Valentina bizi ħafna, għan iwek għat impenjat il-lum. U tiprofa. U jien najdlom, mela għan sajbilkom, bissen inkun ġurnata xol, mis-seba ta' fil-ħodu, sa' t-tmina ta' bil-lejla, għalla bax namin, u fil-ħamsa ta' fil-ħodu, nilħaq normal-mejda. Għara naqra, biex jini kolli, kollox les. Nilħaq insajjar, umbat nitfa fil-form, perz nilħaq mullu fitxu, nerġa mur, ħana ra fitxu, umbat jinħaraq li ju. Ma jkunx maħru kif għaleti. Mela, ma tiprofa, ma valentina. Ikun jittikel, imma veru, ma jinġini kif jittaħta jkun jittikel. Ma jkunx valentina, jista għet tiskotri uħor, usa jittaħ fissajjar. La, tittaqat il-familja xorta. U muxek, la, għan jkunu fl-imkien. Le, għan tiffari. Fudom lanċ imkien. Le, ma huma jiffefew, noqogħdu d-dar. Ma l-ordna jinġinu ġibu l-om id-dar. Ġibu take away, ta' parsi għamil tuwit. Helmu mis, xanti għamil sa. Mela, għandi messaċċa li kom it-nej, propju minn għandin, li bħalissa edha ċina t-rapprezenta l-Malta. Ma t-nikella għani, naraw fl-imkien. Hello Su, hello Claudia, tinkellimkom hawnhekk minn ġewwa ċ-Ċina. L-ewlet nix nirringrazzakom ħafna tal-opportunità li tajtuni biex inkun nista' nirrappreżenta l-Malta ġewwa Miss World hawnhekk hawn sabiħ immens, iċ-Ċina hija sabiħa immens. L-esperjenza diġà hija waħda indimentikabbli, ltqajt ma' ħafna nies ġodda, għamilt ħafna ħbieb ġodda, dak kollu grazzi bis-saħħa tagħkom. I'm trying my very best biex I make you all proud, I make Malta proud, u sta' looking forward ħafna l-final night u l-events l-oħra li ġejjin. Grazzi ħafna tal-opportunità nsellimilkom. Bew salikom. Michela ħajkollha esperjenza. Kienet ma nanġi mal-oħra, proset. Impeccabbli. U proset lilkom ta' din l-opportunità tibqgħu tagħtu lil modelli Maltin u Awċin. Proset Claudia, proset Su Rossi, grazzi li kontu miegħi. Għalikom ukoll għandi r-regali, grazzi James Caterers, grazzi ħafna lil James, lil Michelle, it-tim kollu, grazzi ħafna li tagħtu wkoll l-ikel lil kulħadd hawnhekk anke l-mistinda tiegħi għandkom prodotti tax-xar inekto. Ħanurikom malajr x'tatna Dillons, illum House of Candy newlu għamli għaliex aħna qed niċċelebraw il-weekend ta' Halloween. Okej, sejgħu bihom mela għandkom ukoll il-ħelu. Grazzi lil Dillons House of Candy, għandkom il-crumbles bruschetta, għandkom il-makeup ukoll Golden Rose, għandkom ukoll ħa nibatuhom it-tnej b'hekk messaġġ, grazzi lil Precious Perspa and Beauty, grazzi lil Jana u lil Grazzi.
Ella, ħanibatukom bekk messaġġ għandkom ukoll il-fjuri, grazzi Romano Kassar, dawk huma tagħkom u dawk huma alright biex tiklhom għall-Halloween, alright. Grazzi li kontu magħna, nafti tieħor il-moda u aktar mistiedna x'inhu ġejb hawn miegħi.